Sanittant, is-Sur Cremona qiegħed magħna wkoll, kif aħna? Mhux ħażin grazzi. Toġbok il-prinjolata, George. Ċajta. Veru? Ħafna. Il-ħelu joġobni. Min iħobba. Jiena l-ħelu kollu joġobni l-istess, ġifieri. U l-ħelu kif jipprepara Renato naħseb huwa kif suppost ukoll. Inti darba hija daqsxejn tard, ħalli tkun tista' tieħu jew idduq ftit minn dak il-ħelu illi qed jagħmlilna Renato. George, bħal dejjem irċevejna ħafna SMS minn għand it-telespettaturi tagħna u li se nagħmlu ħanibdew nirrispondu anki dawn il-messaġġi li bagħtu t-telespettaturi. Ikollna ħafna SMS. Qed ikollna ħafna SMS. U nħeġġeġ it-telespettaturi hawnhekk ħanfakkar lit-telespettaturi tagħmlux messaġġi twal ħafna l-importanti li tgħidulna dak li għandkom tgħidulna, ittuna n-numru tal-karta tal-identità xi żied ma tibagħtuh twil, allura il-messaġġ jinqasam. L-ewwel nett messaġġ jiswa mod u jekk intom se tibagħtu tnejn, allura jġikom id-doppju. U fuq kollox aħna inħeġġukom l-importanti li tgħidulna x'inhi s-sitwazzjoni għax imbagħad is-Sur Cremona jagħmel il-homework u jiġi bir-risposta propju anke waqt il-programm. Eżattament, minn hawnhekk forsi tajdu li nirrepeti. Nirringrazzja lin-nies kollha fid-dipartiment u dawk li jgħinuni direttament sabiex inkun nista' nasal għal tweġibiet sabiex nwasslu l-aktar informazzjoni tajba lin-nies. Ekku. Aħna dejjem ngħidulkom ibagħtu SMS f'din ir-rokna u mhux fuq il-paġina tagħna ta' Facebook minħabba data protection. Peress li tibagħtu dettalji personalizzati importanti illi ma tibatux fuq il-paġina tagħna ta' Facebook. Mela, xaħat għalina jiena 40 sena bolo l-imħalsa, nista' noħroġ bil-pensjoni twelid fil-1968 naħdem mal-gvern. Din is-sinjura qed tistaqsi. Eżattament, mela. Fixini? Twildet fl-1968. 40 sena bolo sal-lum żgur li m'għandix imħallsin. 35 jista' għax twilid fl-1968 ma jistax ikun jekk bdejt taħdem ta' 18 tiġa għandek 40 sena kontribuzzjoni timħallsin. Iżda fil-każ tas-senjura l-età pensjonabbli tagħha hija 65 sena għax twildet wara l-1962. Jekk meta tagħlaq l-età ta' 61 sena tkun ikollha biżżejjed kontribuzzjoni timħallsin, fil-każ tagħha 40 sena bolo l-imħallsin, hemmhekk tkun tista' tieqaf taħdem u tieħu l-pensjoni. Jekk ma tiqax taħdem u tibqa' taħdem sal-età ta' 65 sena għax wara kollox dik hija il-pensionable age tagħha, hemmhekk tibda tiżdidilha kull sena kif fissirt fil-programmi li għaddew. 5%, 10.5%, 16% u 23%. Mela, xaħat ieħor għalinna jiena bdejt nieħu l-pensjoni ta' 61 sena, nirċievi 1094 euro 80 ċentesmu kull 4 ġimgħat, dejjem jgħidu li jien qed nieħu l-pensjoni full għaliex naf min għandu l-pensjoni full però jaqbad aktar minni. Veru ilu jieħu l-pensjoni qabli, ġifieri dan naturalment jaqbad iżjed minnu għax ilu jieħu l-pensjoni. Hemm xi differenza bejn mara u raġel u mhux suppost hemm xi miżura li eventwalment tnaqqas din id-differenza? Mela. ħanfisser l-sinjura, xbatet l-ID card number tagħha allura naf li hija sinjura. F'dak il-każ, is-sinjura tiġa qiegħda tirċievi l-ogħla pensjoni li ħallas il-pajjiż. Applika tal-pensjoni ta' 61 sena. U allura ma setax tibbenefika minn dik li ngħidula id-deferral pension rate. Id-deferral pension rate hija dik li fissirt ftit ilu u ħanfisser aktar fid-dettall illi jekk inti tista' tirċievi pensjoni ta' 61 sena iżda tiddeċidi illi tibqa' taħdem, kull sena tibda tistiedlek dik il-pensjoni li jkun ħaqek bil-persentaġġ. Jekk flok 61 tirċevija ta' 62 il-pensjoni tiżdiedlek b'5% fuq ir-rata li tkun intitolata għalija. Jekk tirċevija ta' 63 se tiżdiedlek b'10.5% fuq ir-rata li tkun intitolata għalija. Jekk inti tibqa' sejjer sa' 65 sena, imbagħad tiżdiedlek bi 23% ta' dik ir-rata li tkun intitolata għalija. Ġifieri s-sinjura nassigura li qed tirċievi l-ogħla rata li qed iħallas il-pajjiż bħala pensjoni taż-żewġ terzi. Mhix qed tirċievi bħal sħaba għax jista' jkun sħaba ddeċidew illi jibqgħu jaħdmu u jirċievu pensjoni ta' 62, 63, 64, 65. U nassiguraw ukoll għax hemm parti mill-mistoqsija jekk hemmx differenza bejn pensjoni ta' mara u pensjoni ta' raġel, nista' nassigura illi dik ma teżistix il-pensjoni tinħadem fuq il-kontribuzzjonijiet li ħallast u fuq
il-paga li tkun qed tiddikjara jew inkella id-dħul li qed tiddikjara mal-Kummissarju tat-Taxxi Interni. U allura m'hemmx differenzi f'dak il-każ. Ekku, ħamorru għal SMS ieħor illi rċevejna xi ħadd batilna n-numru tal-karta tal-identità twilet fil-59. Nixtieq nirringrazzjak għax illum irċevejt l-ewwel pensjoni ta' 596 euro. Kont ktibtlek il-ġimgħa l-oħra imma ma rċevejt xejn karti. Iż-żejtun qaluli li kelli 20 sena bolol u kelli 3 snin credits neqsin għax kont imrat. Tista' tgħid li tawni xtajjeb jekk jogħġbok? Mela, ħallejtu dal-SMS ħalli lis-sinjura nkun nista' nfissrilha hawnhekk. Iva, il-pensjoni tas-sinjura hija maħduma korrettament. Fil-fatt hija l-istess bħal tentative li konna batniela f'Mejju tas-sena li għaddiet, tentative assessment tal-pensjoni, Iva, u ġiet replikata dak ta' dik ir-rata li ġiet lila infissra f'dik it-tentative assessment f'dik in-notifika li rċevit matul Mejju tal-2022. Nassigura li l-pensjoni tagħha Iva maħduma korrettament. Mela, aktar SMS, xaħat għalina jina tatna n-numru tal-karta tal-identità twildet fil-57, għalqet il-65 sena, għaltinna waqaft naħdem fil-15 ta' Lulju tas-sena 2022, ġifiri Lulju li għadda, kont riċ naħdem fil-2017 u ħallast 5 snin bolol. Kelli nispiċċa ta' 63 f'Lulju ta' l-2020 u komplejt is-sena sħiħa sa' Diċembru, pero applikajt għal-pensjoni fis-sena 21. Xorta baqgħet taħdem is-sinjura sakemm għalqet il-65 sena fil-15 ta' Lulju. Għaltin nissa l-mistoqsija tiegħi fil-pensjoni tiegħi ma ħadd xejn żieda tal-ħdimt minn 63 sa 65 u bqajt inħallas il-bolla xorta. Tatna n-numru tal-contact number ta' insomma n-numru tal-mobile biex tkun tista' tisma' ir-risposta. Ħanfisser il-każ u f'dan il-każ ħankun qiegħed infisser ukoll ċertu miżuri li daħlu fl-aħħar snin bis-saħħa tal-budget suċċessivi. Kemm hu tajjeb illi daħlet illi inti tista' tħallas kontribuzzjonijiet blura hekk kif tilħaq l-età ta' 59 sena iżda mhux qabel l-età mhux wara l-età ta' 65 sena. F'dak il-każ is-sinjura bis-saħħa ta' dik il-miżura setat tapplika għax kienet qiegħda fix-xogħol u tħallas sa 5 snin massimu kontribuzzjonijiet blura. Għax b'dawk il-kontribuzzjonijiet li ħalset hija ġiet eligibbli għal pensjoni. U bis-saħħa ta' dak il-kont ġabet l-inqas average. L-average ta' 20 kontribuzzjoni fis-sena. 19 point xi ħaġa, 19.52 minn għalija. U allura seta' tidħol fil-rata ta' pensjoni illi hija tista' tiġi eligibbli għalija. Hemm ammont ta' kemm tista' tħallas bolol li jkunu Iva, sa massimu ta' 5 snin. Kif tilħaq l-età ta' 59 sena u tkun għadek taħdem tista' titlob li tħallas sa massimu ta' 5 snin. Mis-sena l-oħra mill-2022 daħlet ukoll għal dawk il-pensjonanti bl-invalidità li jistgħu jitolbu li jħallsu bolol hekk kif jilħu 59 sena u daħlet ukoll minn din is-sena għal dawk li jkunu jirċievu l-carers allowances. U allura ta' 59 sena jkunu jistgħu jitolbu li jħallsu l-kontribuzzjonijiet blura sa massimu ta' 5 snin. Ma ħankompli fuq il-każ tas-sinjura. Bis-saħħa ta' dak il-kont li ħalset u bis-saħħa tax-xogħol li ħadmet u allura l-bolol li ħalset hi wkoll bis-saħħa tax-xogħol, hemmhekk daħlet fl-average ta' kontribuzzjoni ta' threshold. U allura dik il-pensjoni li qiegħda tirċievi tirrappreżenta n-numru ta' kontribuzzjonijiet li ħalseti f'dak il-każ. Sabiex tieħu pensjoni għolja, dawk is-sentejn li ħalset bejn is-63 u 65 għax baqgħet taħdem, xorta ma jagħmlulix differenza. Għax biex tidħol fil-bracket li jmiss tittaqbes average ta' 29. Ġifieri tidħol fl-average ta' 29 sa 39 kontribuzzjonijiet imħallsin fis-sena. U allura dawk il-kontribuzzjonijiet li ħalset bejn 63 u 65, meta fil-verità ħadet il-pensjoni ta' 63 sena ma kienu jagħmlula l-ebda differenza, ġifieri għamlet sew li ħadet il-pensjoni ta' 63 sena fl-età pensjonabbli tagħha. Mela, xaħat ieħor, Bonġu, jista' jispjega din il-3,600 euro tax free jiena pensjoni waħda u il-mara pensjoni waħda jien u l-mara kif taħdem, ġifieri daw għandhom pensjoni bejn il-koppja. Eżattament. Mela, kull sena il-gvern jagħti żieda tal-olli tal-ħajja u żieda addizzjonali. Din is-sena żieda tal-olli tal-ħajja u żieda addizzjonali flimkien ġew 1250.
Ġifieri 990 żieda tal-għoli tal-ħajja u €2.60 żieda addizzjonali lill pensjonanti kollha fil-ġimgħa. Il-brackets tat-taxxa jimxu pari passu ma' dawn iż-żidiet. Għax dejjem ngħidu illi il-pensjonijiet f'dak il-każ mhumiex taxxabbli. U allura ta' koppja żdiedet għal 14,968. Barra minn hekk kull min jimla l-komputazzjoni ta' koppja, ħafna nies jafuha ta' miż-żewġin, illum il-ġurnata ngħidula ta' koppja, f'dak il-każ għandhom tax free fuq €3,600 oħra. Ikun ġej minn fejn ikun ġej dak it-tħul. Ġifieri dik €3,600 li għamlu referenza għaliha. Eżattament, 14,968 hemmhekk ma teħel xejn taxxa. Min jimla l-komputazzjoni tat-taxxa bħala koppja għandu €3,600 oħra li jinħelsu mit-taxxa ikun x'ikun idħul f'dawk it-3,600. Tajjeb, proset mela, grazzi anke li dawn it-telespettaturi tagħna, għax permezz tal-messaġġi li jibatulna dejjem nitalmu. Ekku, fil-verità għalhekk inħallihom ċertu SMS isax ikunu jolqtu lil ħafna nies. Meta qed jgħidilna George għalhekk iħallihom, ħanerġa' nispjega dawn l-SMS imorru għand is-Sur Cremona. Għalhekk ngħidilkom tibatux fuq il-paġna tagħna ta' Facebook, ibatu SMS għax dawn imorru għand is-Sur Cremona mbagħad dak li għażel is-Sur Cremona li jirċievi waqt il-programm jaslu għandi biex inkunu nistgħu ntukom ir-risposti. L-oħrajn illi ma tisimgħux ir-risposti tagħhom. Ma ħalluhom xejn. Li ma tisimgħux ir-risposti tagħhom waqt il-programm, daw ħaj jisimgħu kif qalulna anke qabel jirċievu bil-posta propju anki ir-risposta notifika jew telefonata. Għal-mistoqsijiet li jkunu għamlu. Jiġifieri kull wieħed waħda minnkom jekk ma tisimgħux waqt il-programm se tirċievu jew tisimgħu dirett mid-dipartiment. Xi ħadd ieħor George għalina jien pensjonant tagħna n-numru tal-karta tal-identità għalina ħadd iż-żieda ta' €96.30 96.30 f'Novembru u erġajt ħadd żieda ta' 96.30 oħra f'Diċembru. Tista' tgħidli ta' xiex ħadd dawn iż-żidiet? Mela, miżura oħra li daħlet fl-aħħar snin. Għax ħadhom wara xulxin wara xahar. Fil-verità dawk huma ta' ġimagħtejn minn pensjoni u ta' ġimagħtejn minn pensjoni. Għax daħlu, għax ovvjament kull meta nħallsu kull 4 ġimgħat allura ta' Novembru jista' jkun daħlet parti minn Diċembru għax inħallsu bil-qudiem ukoll. F'dak il-każ din hija miżura oħra li daħlet fl-aħħar snin u baqgħet tiġi prattikata matul is-snin. Aħna is-sinjur jirċievi pensjoni tat-teżor, pensjoni tas-servizz. U allura sa nkun kif ħankun qiegħed infisser sa jkunu qegħdin jifhmuni aħjar kull min jirċievi pensjoni tas-servizz. Kif persuna, meta persuna tkun qed tirċievi pensjoni tas-servizz mid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali li ngħidu ntieħu dik li ngħidu l-flat rate għaliex iż-żewġ pensjonijiet flimkien ma jistgħux jaqbżu l-ogħla pensjoni li ħallas il-pajjiż, il-pensjoni taż-żewġ terzi. Dik hemm artiklu fl-dwar is-Sigurtà Soċjali li jgħidlek. Meta il-persuna li tkun qed tirċievi il-pensjoni tas-servizz u l-pensjoni tas-Sigurtà Soċjali tilħaq l-età ta' 72 sena, dik il-parti kommutata fl-età ta' 72 sena hemmhekk ninjorawha totalment. F'dak il-każ, is-sinjur minħabba li qed jgħid li kellu €96.30 iktar fil-pensjoni, fil-verità kellu żieda ta' meta njorajnija kollha l-pensjoni tas-servizz tiegħu, kellu żieda ta' €48.15 fil-ġimgħa. Barra minn hekk kull sena anke għal dawk li huma taħt 72 sena u jirċievu pensjoni tas-servizz ninjoraw €200 kull sena minn dik li nkunu qegħdin minn dik il-pensjoni tas-servizz li jkunu kommutaw viżavi il-pensjoni tas-Sigurtà Soċjali. Meta njorajnielu l-€200 ta' din is-sena wkoll il dan is-sinjur hemm ħafna bħalu li jkunu over the pension age of 72, ħażieda oħra ma' dawk is-€46, ħażieda oħra ta' €3.85 oħra fil-ġimgħa. Minn barra $12.50 fil-ġimgħa żieda tal-għoli tal-ħajja u żieda addizzjonali. Ġifieri kellu żieda stratosferika nistgħu ngħidu fil-ġimgħa. U jista' jagħti il-każ li oħrajn bħalu issa jirrealizzaw li jkollhom anke din iż-żieda. Eżatt, dawk huma pensjonanti kollha li jkunu laħqu 72 sena, ġifieri matul din is-sena ħajkun hemm min jilħaq 72 sena u kapaċi jkollu dawn it-tip ta' żied. Però kemm hu sabiħ li tiċċekkja kif għamel dan is-sinjur li batilna l-SMS għal fatt li mhux l-ewwel darba
illi ikollna xi messaġġ hawnhekk minn it-telespettaturi tagħna jgħidu ikunu rċevew ma jagħtux każ, forsi jiġini persuna u jibqgħu deħlin anki il-pensjonijiet, u mbagħad ikollhom ħallsuhom lura. Eżattament, fil-verità llum il-ġurnata kif il-persuna il-superstitu imur jiddikjara id-data tal-mowt dik tidħol fir-reġistru pubbliku, għandna sistema kif titħaddem bejn iż-żewġ dipartimenti u dik id-data tal-mowt tidħol fis-sistema tas-Sigurtà Soċjali u minnu fih iwaqqaf il-pensjoni. Imma tajjeb li l-persuna tiġi tafża wkoll. Peress li intom tkunu qegħdin tħallsu bil-qudiem x'jiġri f'dak il-każ. Eżattament, f'dak il-każ imbagħad id-dipartiment jitlob lill-eredi sabiex iħallas dik il-pensjoni li tkun tħallset bil-qudiem. Għalhekk importanti li data tal-mewt tiġi rekordjata mill-ewwel fid-dipartiment kif suppost ma jkunux qegħdin jagħmlu ħażin li kieku wkoll jinformaw lid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali. Ħalli ma jibqgħux joħorġu dawk il-pensjonijiet minħabba li kif qed tgħid tajjeb ħafna inti inħallsu bl-erba' ġimgħat bil-qudiem. Ħanna di għall-ħar SMS George għax sarinna l-ħin u dak li huwa hawnhekk itir. Imma rispondejna ftit SMS mhux ħażin. X'għad qalilna jien qatt ma ħdimt, ngħix waħdi id-dar qaluli li m'għandix dritt għal pensjoni għax għandi flus il-bank. Jien għandi xi dritt tal xi pensjoni. Mela ħanfisser daqsxejn. Il-liġi tas-Sigurtà Soċjali tinqasem fuq żewġ pilastri. Għandek il-kontributorja u xejn. U dak li mhux kontributorju, proset. Il-kontributorju titħallas fuq dawk il-bolol li ħallast, il-mhux kontributorju jitħallas lil dawk il-persuni illi sfortunatament matul ħajjithom minħabba mart, minħabba ċirkostanzi oħrajn ma setgħux jaħdmu allura ma kontribwewx bħala kontribuzzjoni tas-Sigurtà Soċjali bħala bolla ma kontribwewx. L-istat f'dak il-każ ma jħallikx b'xejn. Imma jħallsek dak li ngħidula jew l-għajnuna soċjali jew inkella il-pensjoni tal-età mhux kontributorja. Sabiex tiġi eliġibbli minħabba li inti ma tkunx ħallast kontribuzzjoni ta' Sigurtà Soċjali minħabba li ma tkunx ħallast bolol, f'dak il-każ tissodisfa test tal-kapital tal-mezzi f'dak il-każ. Single ma jistax ikollu iktar minn 14,000 bħala kapital euro u koppja ma jistax ikollha aktar minn 23,300 bħala kapital. Issa l-kapital jista' jkun flus il-bank, jista' jkun proprjetajiet. Proprjetà, meta ngħidu proprjetà, neskludu dejjem ir-residenza li tkun qed tgħix fiha. Ġifieri dawk imbagħad narawhom bħala kapital jekk jaqbżu l-14,000 jew 23,300 f'każ ta' koppja, f'dak il-każ ma tiġix eliġibbli għal dak it-tip ta' ħlas. Ħanifu hawnhekk, George, grazzi tal-informazzjoni li dejjem taqsam magħna u grazzi lit-telespettaturi għall SMS li jibatulna. Għax bil-messaġġi tagħkom aħna nitalmu ħafna. 50617000 importanti SMS biss f'din ir-rokna tal-programm illa lix min jibat fuq il-paġġina tagħna ta' Facebook ma jaslux għand Sur Cremona. U allura ma nkunux nistgħu ntuhom ir-risposta. Grazzi George, niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla. Ftit tarif pubbliċitarju, n-notarjat magħna, qed nibdew nitkellmu dwar ix-xogħol notarili.